L-ebda membru tal-kabinett ta' Roberta Bela, deputati laburisti eletti mill-poplu aktar minn senilu, ma jridu jwieġbu dwar id-diskors li jingħad mill-issa membru parlamentari indipendenti Rozjen Kutajer. Dan wara li f'chats ma' negozjant Jorgen Fenech Kutajer saħqet illi kulħadd kienet jitħanżer u li hi kienet se tagħmel bħalhom. Iżda, wara li l-Prim Ministru mexxej tal-Labor Roberta Bela mill-ġimagħtejn jaqbeż għal Kutajer u sansitra xhur qabel kien ħalli tikkontesta l-elezzjoni ġenerali f'isem il-Labor, huwa kellu jbiddel id-diska wara li qam il-poplu. Madana kollu sal-lum, aktar minn ġimgħa wara li Rozjen Kutajer irriżenjat, għadna ma nafux għal min preċiżament kienet qed tirreferi wis inqas jekk il-Partit Laburista u x'qed jagħmel xi ħaġa biex toħroġ il-verità. Għaldaqstant, l-erba' filgħodu staqsejna lill-Ministru Mirjam Dalli jekk hi personalment taf x'jekk il-Labor hux jinvestiga dan il-każ b'dalli tisħaq illi ma taf xejn. Inti taf min kien qiegħed jitħanżer, min għadu qed jitħanżer meta l-Onorevoli Rozjen Kutajer qalet li kulħadd. Ma nafx. U il-Partit Laburista qiegħed jinvestiga. Naħseb li trid tistaqsi lill-Partit Laburista. Nassumi li jkun hemm investigazzjonijiet għaddejjin. Inti membru tal-Partit Laburista hu. Mela, żgur li jiena membru tal-Partit Laburista u membru gburija tal-Partit Laburista. Għalhekk ġifieri ma tafx il-Partit Laburista kux qed jinvestigaw le? Le, ma nafx sa. Grazzi. Sorsi rib iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista spjegaw ma' Net News li l-pressjoni li saret lil Rozjen Kutajer fl-aħħar jiem qabel ma tagħti ir-riżenja kienet biex it-tmexxija tmewwed dan il-każ. Minflok toħroġ il-verità kollha jispiċċaw jaħbuha u jostruha. Bħalissa Rozjen Kutajer tinsab investigata kemm mill-Kummissarju tal-Istandards u anke mill-Awditur Ġenerali bil-kuntratt li ħadet mill-ITS ikun fiċ-ċentru ta' dawn l-investigazzjonijiet. Rozjen Kutajer spiċċat daħlet fil-but mal-81,000 euro fi 3 snin għal xogħol part-time fl-ITS fejn istess fiċ-chats ammettiet li daħlet għal dan il-ġob biex titħanżer.